صار يجي موصل بيصبح شوقات بيبدو بالزين الكاتالان جيم بريكر ويور بيوتي اسنس. Antonello Belesen, il-kom u jatikom merba 49 program s-sensila botta u risposta. L-lum ser ikon program kompletament differenti minn dak li kellna nhar it-tnejn li għadda, fejn l-lum sejri nitkellmu fuq il-futbol Ingliż, il-Premier League, preċiżament żewġ argumenti prinċipali li huma l-logħba tal-ġimgħa li ser ikolna nhar is-sibt li ġej fis-sija u nofs fl-Etihad Stadium bejn Manchester City u Liverpool nafsi, ufu kol serna tunqa ħarsa lejn il-Gliżi il bħalissa qed taffettwa t-tim ta' Manchester United. U għal dan il-għan lejn fuq il-panel għandna liet personalitajiet magħrufa minn fuq il-kamra sportiva, minn fuq media soċjali oħra, qed nirreferu għal Kenneth Caruana, segretarju tal-Manchester City Supporters Club Malta li qiegħed fuq in-naħa ta' fuq il-lemi. Innaħat tisfel fuq il-xelluk għanna supporter ta' Liverpool, Jeremy Camilleri, fil-waqt illi fuq il-naħat tisfel ta' l-lemin għanna wieħed mill-YouTubers tagħna ta' Manchester United, Brady Buġeja li nixtieq nirringrazzja minissa tal-lejla oġuhom jattendu għal dan il-programm. Minnu tħu kol għandu jina għatmana l-mistiden residenti Roberto De Brincato kol. Sadan it-tant, nfakkarkom li kull min jixtieq jgħaddi xi kumment fuq dak kollu li qegħdin niddiskutu jew nister niddiskutu matul il-programm tal-lejla, intom tista' tagħmlu dan fis-sezzjoni li għandna miftuħa apposta lilkom fil-naħa tal-kummenti. Niftħu għal daq stant id-dibattitu u mbagħad l-introduzzjoni ta' Roberto De Brincato nagħmluha meta eventwalment jidħol u nibda billi nitkellem naqra ma l-sfidanti tal-logħba ta' nhar is-sibt li ġej l-ewwel net, Kenneth u Jeremy li fil-kas ta' Kenneth merba lura fil-programmi tagħna, fil-kas ta' Jeremy merba u grazz tal-eċċettajtu li tingħaqdu magħna l-lejla. Manchester City u Liverpool se tħul l-ewwel logħba li sert intlab wara l-waqfa internazzjonali li kellna. Ħan nibdew l-ewwel domanda, kif se jidħlu għalija it-timijiet rispettivi tagħhom? Jibda Kenneth minħabba li s-siti ħajkunu hawn u mbagħad jirrispondi Jeremy. Lejla tajba li għamennet, grazzi lilek tal-istedina. Kif ħanidħlu għaliha? Jien qed nassumi li ħajdħlu għaliha l-istess mod ta' kif jidħlu għal kull logħba oħra. Jiġifieri qed nistenna li nippruvaw nirbħu hemm tliet punti fin-nofs ifhimni. Però m'iniex nara li hija xi logħba deċiżiva, ġifieri xi logħba li do or die għadna Novembru ħanejdu hekk fadal ħafna lob. Tit tara wkoll x'inġeri ġejjin lura ċertu players. Però qed nistenna li nidħlu għaliha dik il-mentalità li nippruvaw nilbu ovvjament il-Liverpool huma tim tajjeb. Nafu li jekk ma nkunu xejn hemmhekk, iċ-ċansis huma li nitilfu. U qed nistenna logħba diffiċli bħalma dejjem il-Liverpool offrena. Jiena naħseb li anki f'dal l-istadju kif qed jgħid kien itfadal ħafna logħob, imma jekk int tara r-rekord ta' timijiet pas-City, telfa issa f'dal l-istadju għal Liverpool taf tiddeċid il-kampjonat u għalfejn ngħidlek. City, per eżempju, season li għadha ma kinux bdew granke, però City huwa tim li kapaċi jmurlek 15-il logħba, 16-il logħba, 17-il logħba, rebħa wara rebħa wara rebħa. Iġveri fil-waqt li kieku f'kampjonat normali, f'kampjonati oħra tad-dinja inqas kompetittivi. Nistgħu ngħidu li għadhom min fl-Ingilterra meta inti għandek il-fenomenu li huma l-Manchester City li titlef il-punti f'dal l-istadju jaf jaffetwak ħafna.
كيف قد نستنى اللي ينزلوا اللوب ينحسب لي ليفربول في الوقت اللي ميش في الناتورة تاعهم اللي يدفندو نحسب لي الحساب يكون اللي ما يتلفوش أكثر من اللي يربو المسطرة الزوج تميت كيف يلعبوا الزوج تميت يلعبوا كوازي كاميكازي شغل دانت أكثر ليفربول من السيتي بور يلعبوا عند فرانت فوت اتني اليوم اتني اليوم يحبوا يتكاو اتني اليوم يحبوا يباشوا لين بش نايدو لك U hemmhekk fejn naħseb li l-Liverpool ħajkonna l-ewwel problema tagħna. Naħseb il-Liverpool qed għandna pedina importanti nieqsa li hija l-pedina difensiva quddiem id-difensuri. Naħseb li hemmhekk il-Liverpool naqsu jew ġrew kif ġrew l-affarijiet fil-transfer window li m'għandhomx defensive midfielder stabilit u nibża li jista' jkun li jinħass. That being said, Liverpool xi kultant jekk jixalu l-switch kważi kważi impossibbli żommhom u għal daqstant naħseb iċ-ċansijiet hemm qegħdin li l-Liverpool iġibu riżultat li jkun favorevoli għalihom. Li nixtieq inżid ukoll huwa li nispera li dan din il-logħba tkun riklama l-Premier League. Sfortunatament u gerger ħafna klopp fuqha. Li kollok l-aħjar ġixtimija u t-nejn mill-aħjar ġixtimijiet fl-Europa, qed ngħidlek qed ninsa li Liverpool ma kwalifikawx għax-Champions League, sell-oħra x'kellna season ħażin, però għandek żewġ timijiet ta' livell għoli, għal darba oħra l-Liverpool u anki l-City wara international break jibdew b'early kick-off. Li sfortunatament ħafna drabi daw l-affarijiet iddeġiduhom naħseb nies li mhux veru jħobbu l-logħba u x'hekk. Bil-fat ġerami kont ġej għalih dan il-punt, biss qabel ma niġġel dan il-punt, xa tinsa sik domanda, inti isek taċ tifhem li kwarta minnej għal-fat li matul dan is-sajf, għamiltu diversi akwisti f'nofs il-ground fostom McAllister u Szoboszlai li sissa, speċjalment Lunkeris, qed ikollu staġun eċċellenti magħhom. Kwarta waħda jonqoskom dak il-plejer f'nofs il-ground minn kejjer ħafna kwisti li għamiltu hemmhekk. Ara, jien m'iniex lest ngħid li għandhom hux akwist u għalfejn qed ngħid hekk, jiena wieħed mill-plejers favoriti tiegħi illum m'għadux mal-Liverpool. Fil-waqt li kulħadd kien qed jitkellem fuq Salah u fuq Mane, jiena lija plejer li kien għaqad dak it-tim li rebaħ il-lig kien Fabino. Ġifieri jien Fabino, il-mod kif aqqat it-tim kien impressjonanti u naħseb li huwa plejer underrated ħafna. Però fl-ewwel xhur li xtrajnieh il-Fabino niftakar bdejt ngħid x'illistra xtraw, naħseb laqqas għall-Premier mu tajjeb kien jidher slow, kien jinqabad ħafna bil-ballum, kien jaqla ħafna karti sofor. U naħseb meta dik il-pożizzjoni b'mod partikolari iddaħħal plejer minn ligi ieħor fil-Premier League bagħti. Ġifieri l-ispit tal-Premier League ħafna drabi l-plejer stess jaħsadhom, jaqbadhom fuq sieq waħda. Allura ta' għandi ftit fiduċja li għandu jaf isib postu li jużgur f'dik il-pożizzjoni minkejja li ta' prestazzjonijiet average jien ngħidu hekk ma kinux żiena imma McAllister moħli hemm u McAllister titra javvanza bil-ballun dawk il-passes. Innu ta' id-drabi li jinqabad McAllister kemm qed jeħel sofor, kemm qed jagħmel fouls. Għax m'għandux dik l-speed, it-turn off speed li meta jinqabad u mhux il-logħba tiegħu u ġifieri naħseb hemmhekk dik il-pedina ħadd iswidna lill-Liverpool. That being said ukoll dak kellu jkun season ta' transition. Ġifieri il-fatt li Liverpool qegħdin hemmhekk qed jikkompetu f'dan l-istadju mhux ħanajt li hija sorpriża, imma meta tim jibdel il-midfield kollu, il-midfield kollu ġdid tal-Liverpool. Il-fatt li s-seti li għaw b'dal mod turi kemm naħseb il-bajs kienu bajs intelligenti. Sawa wis, issa, biex niġu wkoll għall-argument li diġà ftaħtu inti Jeremy, tal-għadd ukoll kemm qed tidħol kummenta kien fuqha. Fatt li dan il-konfront dirett ser jintlab is-sibt fis-sija nofs. Taraw bħala vantaġġ jew żvantaġġ. Wieġeb jiena jew kienet kif tajt. Ninety, Jeremy. Le, ħanajdlek, mela hemm żewġ affarijiet, mela. Hemm l-issue li l-aktar mela ir-rekord turi li għall-Liverpool żvantaġġ. Sewwa, jiġifieri il-Liverpool aktar jitilfu daw il-lob dal-early kick-offs milli jerpu. Da' season daret naqra rotta u da' season ma tlifnihomx l-early kick-offs.
Però rekordju li l-Liverpool li baħtu ma ta' jkollhom early kick-off. Biss hija żvantaġġ għat-tnejn għaż-żewġ timijiet. Ġifieri inti għandek inqas recovery time tgħid li sa tgħid tlieta taffetwa. Taffetwa. Issa kieku tgħid li isma' imma min ħajkun żvantaġġat l-aktar? Ma nistax ngħidlek għax it-tnejn għandhom timijiet mimlija internazzjonali. Però jekk inti tara Klopp kemm ilu jitkellem kontri għadi snin u snin, u fuq ħafna affarijiet oħra tkellem kontrihom Klopp il-mod kif isir il-VAR, Klopp ilu jikkritika, u naħseb iż-żmien qed tiħraġu kemm anki bl-international breaks meta sara l-injuries li qed isofru timijiet. Ironikament u xi kultant jgħidu li tal-Liverpool igergru, veru ngergru nara. Imma l-aktar tim fl-aħħar 3 snin, 4 snin li kellu early afternoon kickoffs kien il-Liverpool kemm ilu Klopp kellu 12 jew 15. L-eqreb li hemm it-Tottenham li kellhom 6, ara naqra x'differenza. Kif qal tajjeb Jeremy, jista' jkun li ta' żvantaġġ ukoll għaliex inti għandek players internazzjonali mis-South America illi daw jilagħbu fis-satej ta' fil-logħdu eċċetera, allura sakemm jerġgħu jirritornaw fl-Ewropa, l-Ingilterra. Il-ħili finni jitfixklu naqra fis-sess anke mill-latta mistrieħ u training u hekk jiġifieri infatti l-aħħar lob li kien hemm niftakar Ederson wasal tard jew infatti qas kien mdieħ jiġifieri tidher li hija xi ħaġa rigward ħin. Ifhimni bħala logħba jista' jkun illi għamlu akmini minħabba forsi xi xorb eċċetera, ġifieri jista' jkun minħabba s-supporters ukoll. Wieħed irid jara l-pulizija xiex kultant jażu daw it-tip ta' ħinijiet. Ħabba security fil-fatt il-pulizija dik kienet l-istqarrija. Jista' jkun illi fimni jevitaw ċertu fimni ċertu kulħadd jaf l-Ingliżi jħobbu jilegirgu qed tifhem. Jippruvaw jiffrankaw ċertu problemi minn dak il-lat. Ma kienx tkun ħażin għal ħadd early kick-off ta' ma laqqas. Jista' jkun anke wkoll forsi l-fatt li City missom jilabu Champions League it-tlieta wkoll kienet. Dik għad tilab is-sibt mbagħad ukoll ġifieri jista' jkun kienu jilabu s-sibt fil-għaxija kieku qiegħed ngħidu hekk, imma naħseb minħabba daw is-security li semmejna iddeċidew illi jagħmlu akmini. Mela, jekk inħarsu lejn il-klassifikatwali tal-Premier League, għandna l-Manchester City bħalissa qiegħed l-ewwel b'28 punt. Liverpool FC Arsenal 27, Tottenham Hotspur 26 u Aston Villa 25. Fit-tmiem it-tlima wkoll se naraw tista' tgħid l-ewwel 5 jilagħbu kontra xulxin hekk kif apparti Manchester City u Liverpool il-ħadd u mbagħad għandna l-logħba bejn Tottenham u Aston Villa. Fil-waqt minn naħħal oħra l-Arsenal huma mpenjati għand Brentford illi xorta waħda mhux il-ground fatt il-Griffin Park. Kemm se tkun importanti għal min jirbaħ dan il-konfront fid-dawl ta' din is-sitwazzjoni? Kenneth, tibda inti? Kif ġa qed naħseb fil-bidu. Ifhimni, huma fl-aħħar mill-aħħar 3 punti, ifhimni. Però tant għadu kmini, għadna novembru ġifiri fadal iktar minn rawn ieħor, kieku eżempju din il-logħba f'April. Ġifieri t-tieni leg ngħidlek warrajt qed tifhem meta taħdem is-snewwej. Tifhem illi jkun hemm inqas logħob imma tant fadal għad fadal il-perjodu tal-miliet ukoll fejn jilagħbu 3 logħbiet ġimgħa ġimgħa u nofs jiġifieri. Ovvjament jekk nirbħu niġu 4 punti fuq il-Liverpool, jiġifieri għandek dak in-naqa vantaġġ żgħir, qed tifhem illi wieħed jista' mbagħad jiżloq naqra. Però anki jekk draw jew telfa fimni għadu kmini, jista' jkun daqqa morali, jiġifieri jista' jkun il-moral tal-plejers tinbaxxa xi ftit minn dak il-lat. Jista' jkun il-partitarji t-tnejn li huma jixtiequ rebħu ovvjament u għar-raġunijiet illi dal-aħħar snin il-partitarji bejniethom wieħed jixtieq jilgħeb lieħoru. Però naħseb illi jonut nirbħu lill-Liverpool li jmiss u mbagħad ma Tottenham ewwel Tottenham mill-logħba ta' wara nitilfu pereżempju qed tifhem għax inti tkun irbaħ 3 punti u finalment 3 punti oħra jkunu mitlufin, jiġifieri
طبعا نسمي الجمعة الساعة كانت انتم تريدوا تلعبوا مع ليفربول مع توتنهام ولا استون فيلا نبقى لسه Exact. U għandna mal-Leipzig ukoll esattamente tal-Champions League li però ikun Champions League għad. iskom iktar edin Ma il-qualifikajtu. mal-Leipzig. Ovvjament aħna għaddejna ġifieri bħala għaddew, però jekk tipprova tirbaħ il-grupp biex imbagħad l-aħħar 16 tipprova tibet ta' ċertu timijiet, għandna bżonn minn rebħa sa dru mal-Leipzig home, ġifieri ma tantx hemm wieħed fejn jista' jserraħ jew. Allora, għanna loba ma' Liverpool u mbagħad Leipzig u mbagħad ovvjament ma' Tottenham, mbagħad għandek Aston Villa li jelli mhux faċli laqqas jiġifieri. Però kull logħba hija diffiċli li l-Ingliż. Nottingham Forest u kull logħba l-Wolves li ftna magħhom pereżempju jiġifieri. Laqqas se jtem logħba waħda li tgħid tisma' deha mmur u forsi noħodna iktar easy innaf. Ma tantx tista' tserra Ma faċli. tantx, ma tantx. Jeremy. Le, nibqa' tal-opinjoni l-fl-aħħar bl-aħħar f'Mejju, f'Ġunju, il-punti li noddu huma anke il-punti li nitilfu jew nerpu issa. Ġuni fl-aħħar mill-aħħar jien nista' nsemmi seasons fejn Liverpool ġew it-tieni. U tilfu l-League f'logħba fl-ewwel round mal-Crystal Palace pereżempju. U daw il-punti issa ovvjament mhux qed ngħid u nifhem x'qed jgħid kienet. Fis-sens jekk il-Liverpool jitilfu ma spiċċex l-istaġun, hemm ħafna ċans li tirkupra li wieħed jirkupra, imma fl-aħħar mill-aħħar kull punt mitluf. Jot, per eżempju, jiena lija, u bat konfront dirett pal da, jiena lija, per eżempju, għadni nibki dawk iż-żewġ punti li Liverpool tilfu ma' Luton. U nibkihom għax il-fatti juru li fl-aħħar mill-aħħar biex terbaħ il-lig, biex ma jerpux il-lig is-City, kemm il-ħames wieħed infila jkun da ir-raba' ma nafx eżatt. Ġifieri l-lig Ingliż hemm il-potenzjal li jispiċċa lig bħal ma kien il-lig Taljan fi żmien il-Juve pereżempju jew il-lig Skoċċiż. Ir-raba' li kien fejla jiġi kif. Ġifieri u apart ma il-. Nistgħu wkoll naħseb sew intomit ngħid għalbieri il-Liverpool it-tella li 97 punt f'kampjonati oħra ifisser kampjonat tiġrib lig u dominat u x'għandha nistgħu. Ġifieri l-Ester rep hopxi 73-74 ġifieri naqra. Ferguson qatt ma ġab ngħid dawk il-punti. Mela. Lex kollha. Ġifieri jien naħseb li u kienet forsa jiddejja naqra. Minn punto di vista neutrali jien nixtieq li jerfu any other team barra City this season għalfejn għall-benefiċċju tal-Lig Ingliż. Fimt ħalli jkun hemm lig kompetittiv. Il-fatt jien kuntent ħafna, kuntent immens li il-bidu ta' dal-liga għandek erba' timijiet semmejthom minn ħames timijiet li għadhom in the mix. U da jagħmel il-ġid lill-Premier League. Alla ħares dis-sena pereżempju City jerġgħu jiġru bih, jerġgħu jerbħu tal-anqas ikun close. Diffiċli biex niġru bih tax it-timijiet l-oħrajn għandek l-Arsenal pereżempju. Ma rridux nisew li l-Arsenal tilfu l-kampjonata x'weġġa' saliba s-sena l-oħra. Ġifieri ismani. Kolla għedin emmek, u ma t-tar mil-ħat, għatfadal, għatfadal ħafna ħafna punti. Jien l-Arsenal, ġuri, jien nemmen li da season għedin aktar week billi kienu season li għadda, bl-akbar rispet li għom, ġuri, jina il-players din eħew nemmen li ħajħossu għom. Per eżempju, jina nemmen u koll, ħajħu pjaċir Brady, li il-United jafu jabżu Tottenham. Jek tara l-punti kif għedin, sabiħ, lik sabiħ, hu il-United kellhom wet mill-ar starts ta' ilkom ma' kolkom bidla xi ħadd. U għall-kritika kollha li jkun hemm fuq il-medja s'issa mhux qed indaqsek il-bot mill-ar. Qegħdin ħames punti jidher li taħt. Jiġifieri le kampjonat interessanti hu. Però jiena nemmen li jekk il-Liverpool jitilfu l-konfront dirett hija daqgħu. Però that being said ukoll jiena bħala supporter tal-Liverpool issa naħseb l-iskop tal-Liverpool that season ma kienx li jerpu l-league meta tibdel overhaul Klopp qed jibni team ġdid issa. Il-fatt li qegħdin hemm diġà achievement hu. Mela, ta' ftit għaliex ukoll għandna komunikazzjoni ta' servizzi li rridu ngħaddu. Brady, mela, wara li smajt il-daw iż-żewġ ġentlomi jitkellmu
L-ewwel merba lura fil-programmi botta botta risposta. Ninqassalilek ta' din l-istatina. Illum qiegħed on the front line, però tajmin ukoll jiġbed l-attenzjoni li dan il-brejdi dis-sena qed ikun ħafna useful fil-backstage. Fil-fatt ukoll nirringrazzjak tal-għajnuna u tal-mist it-tnejn li qed fittejna nfittxu ġimgħa wara ġimgħa u tax-xogħol siewi li qed tagħmel fil-in the backline tal-dan il-programm. Biss Manchester United għandu dwa tema prinċipali illi għalija qiegħed hawn illum e kif ukoll qegħdin nistennew li jidħol Roberto De Brincat jidħol ukoll wara dan wara l-blok ta' riklami li ġej. Il-fejz li għaddejn minna bħalissa Brady. Ħanibdew minn hawn. Taħseb li huma raġunijiet għal fejn is-sena Red Devils għaddejjin minn kriżi għal kontroversja għal kriżi oħra għal kontroversja oħra. Ħanejdek, tondi bħal meta jkollok, inti għandek institution sewwa, meta jkollok problema ġejja minn fuq, din bat ovvjament ħatibda titriggerja l-isfel. U l-istess il-United, ġiri il-United hemm problema tal-ownership u dik hija problema li mhux bdiet issa ġifieri bdiet anke fiż-żmien meta kien għandu coach Sir Alex Ferguson. Ovvjament dan aħħar xahar snin dawn l-affarijiet ovvjament eskalaw iktar ovvjament ma' il-United aħna s-supporters tal-United jiena għandi 37 sena dejjem niftakar il-United hemm insegwi l-futbol fil-qudċa ta' minn qed nirreferi bdejt insegwihom mill-eri ta' Beckham, Giggs biex niftehmu Class of 92, u mbagħad kellek it-tim ta' Ronaldo, Rooney, ukoll wara dawk ukoll bqajna l-kull kampjonati. Però ovvjament naħseb jiena l-ikbar problema hija dik tal-owners, jiġri qabel ma tiġi solvuta dik il-problema. Il-United mhux qed ngħid li m'hemmx problemi oħra, mhux qed ngħid li tazzi mhux ħajġu, imma naħseb jiena hija dik hija l-bejn il-focal point għax biex il-United għaddejjin minn dak iż-żmien ħażin. Barra minn hekk għandek issue ta' li kellek coach li kien ilu fil-klabb 26-27 sena. U mbagħad ovvjament naħseb jiena l-ewwel żball li sar kien forsi nkissa kifaw żewġ rappreżentanti tat-timijiet tal-coaches li ħansemmi. Naħseb l-ewwel żball kien li meta Ferguson ħabbar li David Moyes, mhux għax jiena David Moyes huwa coach, ġifieri huwa coach għandu abilitajiet tajbin ħafna. Però naħseb waħdet mill-iżball kien li t-tixsit snin kontrat naħseb jiena la Jurgen Klopp u laqas Pep Guardiola meta ġew ingaġġati mill-Liverpool u City rispettivament ma ġew offruti kontrat ta' 6 snin. Ġiri daw qed nitkellem jiena li qed nitkellmu fuq tnejn mill-aqwa coaches li hawn fid-dinja bħalissa ġibiri għalkemm huma timijiet rivalità għandha ma. U naħseb klopp, ħansemmi klopp, naħseb li fil-kampjonat kien ħaqqu jirbaħ iktar minn kampjonat wieħed. Ta' folja jagħna ħu pjaċ li rebaħ dak il-kampjonat wieħed u ma jirbaħx iktar, għax ovvjament dawn issa jeħuna. Imma naħseb jew meta tara dan l-effett li jagħmel fit-tim ta' Liverpool u issa jerġa' hemm tranzizzjoni u jidher li issa tranzizzjoni qed taħdem. Ġiri tara l-abbilta ta' dawn il-coaches. Però daw il-coaches ukoll għandhom support naħseb jiena mill-management mill-management rispettivi tagħhom jiena biex ovvjament jibqgħu daqshekk konsistenti. U fil-fema tiegħek allura min taħseb li għandu l-iżjed tort? L-aħwa Glazers, Ten Hag, il-players? Le, la, bla dubbi l-aħwa Glazers, il-ġarru, huma l-ikbar kankru fil-klabb tal-United. Ten Hag kif imni, naħseb jiena qiegħed hemm, mhux qed ngħid li huwa coach ħażin, imma l-pur recruitment li għandhom li hemm fil-klabb tal-United, ġifieri hekk dan eventwalment għadha jew bita daħajhu over Sir Jim Ratcliffe, naħseb jiena jrid
li jingaġġa nies li huma professjonali li jistgħu il-klabb imur quddiem. Diġà qed mu pjaċilek nissemmew nies bħalmu Paul Mitchell, bħal Jean-Claude Blanc. Il-ġimgħa l-oħra beda jissemma Rumes li għandha Maldini u Massara jistgħu jingħaqdu mal-United ukoll. Sara ma kienx minn dawn it-tip ta' individwi dawn qed iklab se ta' jmur il-quddiem. Fuq ħanġej Ten Hag nerġnej daw ukoll għaliex problemi ħa wieħed problemi bħal ta' qablu kellu l-issu ta' Ronaldo. Players li kellu li mhumiex ta' stoffa ta' United kuntratti esaġerati. Għan semmi tlet nies li mġurata li kellhom kuntratti twal li laqas għandhom klabb. Uġbiri u ora jgħid li qabżu 30 sena ma stil najtin naħseb jiena professjonali naħseb għandu jdum ħani jdu hekk ċirka 34-35. Nirreferi għal David De Gea, il-gowler li kellna, il-first goalkeeper li għadu bla klabb, Jesse Lingard li safejna fina du free transfer. U Phil Jones li daw żewġ plejers saftet ilu kienu jiffurmaw parti wkoll mit-tim nazzjonali Ingliż. Plus il-plejers l-oħra li kien hemm tul dal-aħħar 10 snin ġifieri. Ġieli dik waħda mill-affarijiet li Ten Hag u anke sem plejers li Ten Hag jixtieq li ma jagħmilx użu minnhom u jisu jew ileħħihom u ma jġidarhom għal ħajt. Ovvjament ma jistax għandux ġek ċertu freedom kif għandhom Klopp u Guardiola biex jadatta u jkollu l-iskwadra kif jixtiequ. Qabel ma ġermi naftit jgħid kumment, bissem kif qed intara minn qatt ma nawkol il-mistieden residenti Roberto De Brincat. Roberto nsellim lek. Nsellem il-mistiedna li għandna dak kollha qed iseguna. Għanna u koll għedin nitkellmu fuq il-krizi ta' Manchester United, peress fil-kasum ma tintek il-mikrofonu Roberto fit-tieni parti tal-programm, biss mill-titni għanzaħan nindaħħlu l-ġermi fil-qosor u mbagħad nkumment minn għandek fuq għadin biex tatfel Roberto. Ġermi, nafet il-kelma. Ma nabbix kompletament ma' Brady fis-sens li fil-waqt li il-Glazers għamlu ħsara fenomenali lill-klabb, da bażikament huma flus minn tagħhom qatt ma tefgħu fil-klabb, ġifi daw litteralmenti daħlu l-flus mill-United qegħdin u nifhem l-supporters tal-United li protestaw u ilhom jipprotestaw u naqbel magħhom li jagħmlu hekk. Però fir-realtà qiegħda wkoll il-Glazers fejn jidħol transfer money ippumpjaw kemm felħu ġol United, ġifieri mhux minn flushom, imma kull manager li kellu l-United kellu option jixtri l-players issa u xed jazilom u jew le, dik hemm mistoqsija oħra recruitment policy. Timing Jeremy, fuq tal-flus iwa le, ovvjament Ten Hag biss nefqulu fuq 400 miljun Ingliżi li ġifieri. Ma nabiex miegħek Brady li jisu il-manager m'għandu ebda sej. Ten Hag għandu numru ta' players li sissa mhumiex qed jibrillaw li jażilhom hu, ġifieri jien naħseb li rid ma jġeddiċ il-kontrat ta' De Gea u jġib l-lonana, naħseb li kienet sej tiegħu, deċiżjoni tiegħu. Ma nitkellmu fit-tieni parti, Jeremy, jekk ma jimpurtax, però. Nelaboraw is-suġġett Ten Hag fit-tieni parti tal-programm. Roberto, mill-kumenti li bgħatt kemm inqatt magħna, ma nafx il-policy li ċtejt xi ħaġa għalissa fuq il-kriżi ta' United u mbagħad fuq City Liverpool. Le, jena ovvjament nitkellem mod oġġettiv, sewwa ġifieri l-futbol Ingliż m'iniex supporter tal-ebda klabb, nissimpatizza Wolves. Però fuq il-Manchester United punt li nista' nsemmi huwa li naħseb għadhom bin-nostalġija ta' Alex Ferguson. Ovvjament dan il-manager ġab ħafna suċċess kemm dan fil-klabb u naħseb is-supporters ta' Manchester United għadhom bin-nostalġija ta' dak il-perjodu twil li fih ovvjament domminaw il-futbol Ingliż u x'ċertu punt anke l-futbol Ewropew. Jiena naħseb li wieħed mill-iżbalji apparti Glazers u finanzi u dal-affarijiet huwa li ma kienx hemm kontinuità. Minn wara li spiċċa Ferguson inbidlu ħafna managers. Ovvjament kull manager ġab il-plejers li xtaqu.
ovvjament ma kienx hemm dik il-kontinuità li jkun hemm bżonn biex manager jibni l-qafas tat-tim għall-avorja forsi fil-bidu ma jkunx hemm suċċess. U naħseb issa wasal iż-żmien għal Manchester United li jiġri x'jiġri jista' portu lill-manager attwali. Min-naħa tal-manager inti qed nitkellmu aktar tard, però forsi ngħaddi punt jiena qed narah jagħmel ċertu żbalji tipu anka bħal Christian Eriksen li jilgħabu bħala holding midfielder li Għana Eriksen l-otti d-parti, Roberto. Però naħseb ovvjament dab kull klabb jgħaddi minn transition period. Jiġifieri fl-Ingilterra kellna l-Manchester United, l-Liverpool u kien sellem il-Jeremy għamlu perjodu twil ukoll sakemm sabu saqajhom, sakemm sabu manager li kien kapaċi jibni tim li jiċċellinġew eventwalment jirbaħ il-kampjonat. Fl-Italja pereżempju l-Milan, kellna l-Juventus issa li wara 9 snin kull kampjonat issa qishom ma jistgħux isibu taraf kif jerġgħu jiċċellinġew bis-serjetà. Jiġri kull klabb apparti forsi Real Madrid u Barcellona dawk kisom għandhom kampjonat għalihom jgħaddi minn da transition period, perjodu fejn kun hemm bdil fil-management, bdil fil-squadra, nuqqas ta' suċċess, mbagħad eventwalment jitfaċċa xi ħadd li jkun ikollu jisu l-bakketta maġika u jerġa' jġib kollox postu kif kien fil-passat. Għalajt l-axħar ħagġa toħad, nispera ma jirġax, għax jgħidu history repeats itself, nispera li l-United ma għaddux, għax minn wara pass bi domna 26 sena biex ġejna f'għaw f'saqajna u nerġaw għandu mill-istess. Dik biss ma nixtieqx li jiġri. Fimni, nabħan nitkellem fuq sport ieħor, Brady, imma fimni. Il-biża l-istorja tirrepeti ruha tista' tkun diġà tista' tkun l-istess. Diġà għaddew 10 snin ifimni imma le, jiena ma ħansem ma tqattadni ma tmerġ dak iż-żmien imma l-istorja tal-United hekk li minn wara ser ma tbass bi mbagħad rajna l-Liverpool jiddominaw fis-snin 70 u mbagħad tkun proprju meta ġie Ferguson li rġajna nispera ma jiġax jiġri. U 80 u gol. Jina kont semmolek fuq sport ieħor fil-fatt, kont se nġibtu l-eżempju tal-Ferrari fil-Formula 1 li daw għamlu 21 sena ma jieħdux it-titlu, kellhom iż-żmien ta' Schumacher minn dak iż-żmien għaddew 16 sena u għadhom waqas bissew bikkerin u naħseb fadlilhom ftit biex jaraw bir-rispett kollu li jissapportes tal-Ferrari fil-Formula 1 ser nitkellmu fil-programmi oħra. Immorru issa għal waqfa qasira ta' riklami bqgħu magħna. Inna li xfittin parti tal-program għanna ħafna messagġi li daħlu unħed t-komplu t-ibatu naqraw li l-om s-vablu diskussjoni faħan għabdu l-argumenti nħar se naqbdu argumenti għara rigward City Liverpool li ġifiri ħafna raġunijiet għalfejn għara dawn it 3 minuti ta' reklami terġaw insomma l-appuntament maħna f-botta u risposta. Wisdim tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' żburija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal elu żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività marħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet għalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib il-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal-bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik.
Matul il-xar ta' Novembru, Rainbreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birker Kara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-niparti tal-program Botta u Risposta fejn il-lejla għedin niddiskutu Manchester City Liverpool fuq il-krizi ta' Manchester United. Għanna ħafna messaġġi illi daħluna u nħedġukum biex tkompru tibatu li għanamel nitlu l-mistednin huwa dan. L-ewwel ħana għara u l-messagġi kollha u mbagħad ħantikom il-tfans ukoll illi tirrispondu lil min tutti u intom. Mela, Mark Xkembri li u koll u għalfiċi editur tal-paċna tagħna, nsellimlu nirrigrazzjahu koll tal-ħidma li jagħti wara l-punti talab komment mingħand il-panel fuq is-sitwazzjoni tat-tim nazzjonali Ingliż. Entni Abela qed jgħid li proset Antonello, grazzi Entni iżda rrid inkun fair ukoll ma tim kollu tal-Kamra Sportiva sew daw li jgħidu f'dan il-programm u sew dawk li jgħidu f'programmi oħra il għaliex mingħajrhom ukoll dan it-tim huwa tim wieħed illi qed hemmhekk l-affarijiet il-qudiem skur li waħdi ma nista' nagħmel xejn, però wkoll insellim jagħkom grazzi tal-appoġġ illi tagħti lill-paġna tagħna. Josef Kamilleri, Ġermi, temmen fil-mirakli fil-futbol, ħanti preżempju Milan Liverpool 3-3 u Manchester United 2-1 Bayern Munich. U sebna mi u kol sewa lija, sewa l-Brady u kif u kol għan Kenneth. Kif u kol Josef il-li nafli u parti tarru kbir tal-Argentina, et jgħid inna pasta zata kbira ġo l-Brazil, it-tin wahda wara l-Libertadores, pero dika mandi xtaqsam s-sujġet li ħan id-diskutu l-lum teknika l-lum. Liverpool ma' City u United dejjem jagħmlu logħba kbira kummentuhom mill-istess Josef. Supporter ieħor ta' Liverpool li huwa segwaċ ir-regolari tal-paċna tagħna u li nixtieq ukoll minn hawn insellem fin slu. Logħba jibsa fejn però nemmen fil-forma ta' Darwin Nunes. Hemm żewġ options x'jista' jagħmel, jew jibdih u naraw xi kaos fraqlalhom lis-City, jew inkella l-iktar probabbli jibda l-bank u jekk ir-riżultat ikun għadu l-riċ jużaħ bħala super sab fit-tinħa. Li iktar nemmen li din se tkun is-soluzzjoni. Ma ninsewx illi Diogo Jota f'partit kbar dejjem skorja u jaf jibda bih. L-importanti li sal half-time il-logħba tkun għadha indibeliz għal Liverpool għal imbagħad minn hemm klopp għandu nota kollu biex jaħdem fit-tieni sima. Soċċafaj qed jgħidilna wkoll irridu naru kemm raffettwaw ir-referi u l-VAR. Fuq il-kumment tal-referi u l-VAR qed semmixhom ħan itkellmu fit-tielet parti tal-programm. Josef imbagħad jgħidilna Nunes on fire għalkemm mal-Arġentina nammiraħ immens. Insellu wkoll għal Kurt Rapa, Robert Busuttil, Jason Camilleri, il-kollega tagħna tal-futbol Ingliż, il-korrespondent James Side, u Justin Caruana u Nicolette Buġeja illi qegħdin jaraw il-programm. Mela, ma nafx min mill-panel jixtieq wieġeb lil xi mistednin li għandna.
Fuq tal-mirakli rajni jom iseħħu, allura kif mela dik tal-Milan. Ifimni, il-futbol aktar billi mirakli u unpredictable. Iġveri, kem ikun hemm esperti, kem tara programmi, kem tara nis jitkellmu, fl-aħħar mill-aħħar tiġi logħba u l-predictions kollha jintremew mit-tiegħu u dik ir-realtà. U anki ma tara timijiet pal Liverpool u City ma tilabu bejnietom, hemm ċertu unpredictability jiġifieri. Jiġifieri ġieli tkun logħba magħluqa, eċetera, eċetera, ġieli nagħtu erba lil xulxinu. Dik ir-realtà u dak hu sabiħ tal-futbol fl-aħħar mill-aħħar. Antonello. Jien nixtaq jidilli għafolja forsi x'taqsek ma' suġġett fuq il-kummenta Mark fuq tim Ingliż. Nistgħu neħdu kumment ma fil-qosor ħafna. Eh le jinnox. Kif dejjem nitkellmu waqt naħseb jiena materjal li hawn bil-pres dejjem ngħid idir b'kutazza. Issa ora tgħid knockout, knockout ifiċ għax tiġi klabba ħażina jew biżgħu u barra ma meta tara skwadra li ħseb jiena li f'kull dipartiment. Forsi l-gowl għal daqsxejn li ma tantx jisir konvinċini, ma f'kull dipartiment nara li l-Ingliżi bħalissa din għandhom is-saħħa. Naħseb li għandhom biex jirbħu tazza mqar biex niftehmu għaw il-Nations Cup sajf li ġej. Dik l-opinjoni tiegħi. Hija kwestjoni ta' jew issa jew qatt Brady, jiena fil-ferma tiegħi naħseb illi ma nafx għandu l-awtor kumment ta' kienet wara dan l-statement u anke ta' Roberto Kirit. Jiena li naħseb li l-Ingilterra tliet avversari li għandhom. Franza, it-tabloids Ingliżi u l-inkompetenza tal-coach. Illi meta jiġi għal lobiet deċiżivi sitsa kważi kollha fallihom. Fem dan suġġett li għandna programm sieħu bad nitkellmu fuq. Eżattament, u ma ninsewx ukoll fis-sajf se nkollna ħafna ċans nitkellmu fuq il-Euro, ukoll se jkollna l-programm żona Ewropea li jkun ħaj jkun jippreżenta wejn mikallef dak iż-żmien imma s-sajf għad fatt lilna staġun twil ta' futbol x'inhu. Niddiskutu, Kenneth, forsi xi kumment minn għandek fuq il-domandi li għattew il-mistednin u l-kummenti? Dawe semmu l-numna ta' on fire u hekk. Naħseb li Salah jagħti on fire fil-verità ġifieri kiser xi rekord ieħor kemm illu jiskurja kull logħba. Fimni fil-verità l-logħba tista' tintelef momenti kultant żgħar jiġifieri forsi jintelef ballu f'nofs il-ground ukoll. Naħseb li player importanti ħajkun Rodri f'nofs il-ground jiġifieri u ovvjament il-midfield tal-Liverpool. Jista' jkun li anke jkun hemm momenti fejn wieħed jannulla lill-ieħor jiġifieri. Il-logħba ma tistax tgħid min se jkun on fire jew le jiġifieri ħajkun hemm momenti fiha li. Kenet, qed insemmu plejers on fire, mhux on fire, Haaland. Jidher huwa dubjuż. Ma nafx ix-xi mind game li ħakun sinċir miegħek għaliex il-coach tan-Norveġġja għal il-Norveġġja u mbagħad daqqa waħda qalu milli isma' mhux ħajra pa xi logħba jisa' inut li qed tifhem. Min-naħa tas-City skit perfett hemm. Fil-verità dal-aħħar Haaland ma kienx jaddaqshekk forma tajba ġifieri anke dul dal-istaġun għalkemm skorja jagħti it-top scorer. Però xorta falla ċansi sa' kif faċli ġifieri ovvjament mingħajru ma nafx min se jilgħab floku għax Alvarez. Alan ħajlab żgur kienet. Żgur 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 nilgħab il-flus li hu jibda. Ne, jista' jkun ta' ġifieri jista' jkun illi hu għal xi daqqa fimni. Għax imbagħad li għandna l-Oscar Bob ġifieri għadu żgħida ma naħsibx il-logħba bħal din ħadd jibdieħjaw tala jilgħab bil-false nine ukoll. Jerġgħu għal dik is-sistema fejn Bernardo pereżempju. Ġifieri Ma' l-Alvarez sew ukoll li. Ma' l-Alvarez qed jilgħab, qed jilgħab wara l-Polon wara l-punta biex ngħidu hekk. Jifhimni jista' jilgħab, jista' jilgħab Foden pereżempju fim fin-nofs jiġifieri. Parentesi żgħira naqra Michael Roberto Alvarez sul-mod kif tattikament qiegħed jidħol dika fit-tliet parti tal-programm. Qabel ma tkomplu, Roberto, l-ewwel kummenti tiegħek fuq Manchester City Liverpool jekk jogħġbok.
għax peress li l-ewwel kont ma kontx nerm minn l-ewwel. هي لعبة انترسانتي السيتي كلهم لعبة انترسانتي هافنا مع تشيلسي نحسب كل هاد خاب يشير يرى انك السابورتر تزوج تيميت افهمني وما التيميت اللي ينصابوا في لوا زوج بوزيسيونيات في لينكي مع الارسنال نحسب يلعبوا اثنين فوتبول طيب فوتبول بوزيتيف جيفيري عندها تكون لعبة انترسانتي هافنا مينا għal-kem dejjem nemmen l-City huma l-favoriti net tirjir kull kampjonat. Però f'lobit bħal dawn ma nazzardax ngħid li ma tim ikun favorit għax ovvjament huma lobit konfronti diretti. Jiddependi ħafna l-forma li jkun għaddejjem biha l-plejers u l-fortuna jew l-isfortuna fl-istess ħin. Jiġifieri però naħseb għandha tkun logħba interessanti ħafna. Sewwa wis, mela, inkomplu diskuzzjoni rigward Haaland Alvarez, mind games. Inti taħseb li xi mind game li? Roberto, aħna sa ħadna ġandu għalik l-ewwel, taħseb li xi mind game li ta' Haaland? Ma nażelda x'ngħid li le, fis-sens da offert li jseħħu fil-futbol, jiġifieri ħafna rumors u xnijat, ovvjament biex jinfluwenzaw il-pjan tattiku tal-opponents drajnihom, jiġifieri gossiping il-ħin kollu jista' jkun li jkun xi mind game min-naħa tas-City. Min naħa l-oħra Jeremy għandkom il-Salah inni ġej dark squad player on fire bħalissa, 7 gowls f'aħħar 5 logħbiet, numri li bl-għadu jkun konkurat għall-konfront nhar is-Sibt. Mhux il-gowls biss Salah. Sala, meta tara l-istatistika tiegħu, anki l-assist se ġifieri. Sala jekk minn sejr żballa għandu, ara, għandu 12 gowl da season, 4 assist fi 17 logħba. Ġifieri rekord fenomenali, ġifieri bħala one season wonder sejr mhux ħażin Sala għax hekk kienu qalu meta. Però naħseb din is-sena Liverpool fil-waqt li għadhom dipendenti fuq Sala huwa l-main player u jekk ikun nieqes iħossu immens. Meta tara l-gowls qed jinfirxu aktar mill-li kienu qed jinfirxu s-sena l-oħra. Jiġifieri għandek Jota pereżempju, Jota għamel is-sena l-oħra u bekk xi kultant plejer ma tridx tarmih ta' għamel xi 30 logħba dak ma jiskurjax gowl Jota, dis-sena l-istess ma jistax jaf jiskurja jiġifieri jekk Salah skurja 12, Jota skurja 8. Għandek in-Nunjes meta tqis li da ħafna mill-logħba bdiehomx għandu 7 gowls. Mbagħad għandek il-potenzjal ta' Liverpool ma kellhomx is-sena l-oħra li jsibu l-gowls mill-midfield, jiġifieri is-sena l-oħra u anki forsi ta' qabel, il-midfield ta' Liverpool kien ħafna workman-like, jiġifieri kellek il-Henderson, ħafna ġiri u hekk, il-sa għandek il-Szoboszlai li kapaċi jxut jsib gowl minn barra kaxxa, flok joqgħod lura tara jvanza xi kultant jaqleb linja. Jiġifieri fil-waqt li Sala huwa il-fulcrum tal-Liverpool, ġifieri m'hemm xi tajt. Ma naħsibx li nhar is-Sibt ħajkunu dipendenti fuq biss. Ġifieri kien hemm logħba anki tas-season stess fejn Salah forsi ma kienx is-Salah tas-soltu u Liverpool nexxru miġibu riżultat. Tajjeb wiss, mela, lura Brady fuq il-kwistjoni Ten Hag, Brady u Roberto teknikament. Għalix, jenkom t-nej li kontu għedin t-diskuntu u kol dana s-sujġet. Ma nibda Big Brain bħala supporter, un bat irrit nisma l-opinjoni tal-coach li huwa Roberto. Taħsbu li, ovvjament, ġeħlu, għen jitħkun jistaw jintervjenu għara. Taħsbu li Ten Hag għatandu l-kontrol ta' dressing room fidejh? Għan nibda Big Brain. Efem, għan iddu għek, sissa jiena l-lof kolla rajtom tal-United, ġiri l-unika loba li rajt il-United jatumuni pjaċir li kienet qas fil-kampjona, ġiri kienet fil-Carabao Cup, li ta' bxej kontra il-Crystal Palace li kien is-sens ma' il-fija, vera ġirrek, specialment fuq meta labna ma timijiet inqas kota dejjem irbaħna s'issa. Nisma' Crystal Palace u mbagħad għax kien rekkonna fil-lig ma dejjem u bil-ħniena. Ġifieri
dik waħda li l-United minix narom sew, li forsi jista taffetwa l-relazzjoni tal-coach u l-players. U l-iktar ħaġa forsi Roberto jista jelabora, bittim tal-United l-istaġun li għadda, ok, vera, kellu 11 il-players li biex niftamu l-first 11, ta' ma kienx ikunem l-injuries, kienu kollha tista' tgħid jagħtu performance adekwata, ovvjament u l-klassifika turi biċċar fl-aħħar tal-istaġun turi biċċar. Però issa naħar kellek plejers bħal Marcus Rashford, Casemiro, Varane, Luke Shaw, mbagħad ovvjament kellek il-Bruno Fernandes, dawk il-ħamsa l-iktar li kienu qed kienu kif taqbad tgħid issejħilhom is-senaturi u li dew jagħmlu differenza fit-tim tal-United. U li dis-sena ġara bil-kontra Rashford u l-maskun jego wieħed biss. Casemiro, all right, qed ikun iktar imweġġa' mill-ilha fil-moment tagħlab kienet ikun inesistenti. Varan l-istess imweġġa' u sa ħansitra tilef postu. Bruno Fernandes għalkemm naħseb minn daw il-plejers li semmejt l-aħjar wieħed l-iktar wieħed li rendi fil-pitch still nemmen li l-pista l-faxxa tal-kapten xi kultant ma ħsibx li jista' tiħħendilja kif suppost u Luke Shaw lab l-ewwel żewġ logħbiet u mbagħad weġġa li jiena nkamet qabilt iż-żewġ videos l-oħrajn meta kummentajt dawk iż-żewġ logħbiet tal- Plejta sissa. Dem kull video semmejtu l-Luke Shaw. Naħseb huwa l-iktar plejer li naħseb minn daw l-inġeris li għandna Manchester United bħalissa l-iktar wieħed li naħseb ħalla mpart. Però still l-ewwel żewġ logħbiet tal-kampjonat ġifieri ta' dan is-season meta rbaħna bil-ħniena ma' Wolves fl-aħħar dawk kellhom penalti ċar u ma tajolhomx u ma' Tottenham meta tlifna konna kważi bil-full team. Xorta ta' ġuri l-performance ma' kienitxem. Issa nara u issa ġej il-test tal-wara din il-waqfa naħseb jiena ta' tenħak jekk vera tidher xi test intom għax issa tir kubra il-plejers li kienu indisposti u m'hemmx skużi, però meta tara dawn l-affarijiet naħseb li xi ħaġa hemm żgur bejn il-plejers li tenħak. Plus jekk hemm l-issues li nafu ta' Jadon Sancho li ok, vera dan is-sena l-oħra ġifieri wanka Solskjaer ġifieri kkritikah il-coach li kellna qabel Ten Hag kien kkritikah, però naħseb li dan huwa xorta plejer validu jiena ma u naħseb li jiena wkoll dik se ta' impattat ukoll fid-dressing room ta' Manchester United. Roberto, l-kummenti tiegħek bħala coach qabel ma naraw għalilna l-kopajt. Jekk Ten Hag għandux kontrol tal-dressing room jew li naħseb dik hija xi ħaġa interna. Jiġri nistgħu nispokulaw, però aħna ovvjament bħal kulħadd naraw l-affajt minn barra ma nkunux nafu x'inhu għaddej internament fid-dressing room bejn il-plejers il-coach u l-istaff tekniku kollu. Jiena li nista' ngħid fuq Ten Hag kif qed l-ewwel jiġri ma naqbilx miegħu li jilha Pedro Eriksen para holding midfielder. Ma naħsibx li l-plejer Danis għandu l-karatteristiċi neċessari biex jilaf dik il-pożizzjoni biex nispjegaw ftit. Ġifieri meta tim jilaf bil-4-2-3-1 inti jkollok żewġ holding midfielders li daw xogħolhom huwa letteralment li jkissru l-lob tal-avversarji biex jerġa' jerkulu ra l-pussess u jibdew l-azzjoni ta' attakk tat-tim tagħhom. Issa Eriksen aktar nafu bħala plejer tekniku, bħala plejer ta' fantażija, bħala plejer li mixxej li jista' joħloqlok xi ħaġa, l-United għandhom diġà il-Bruno Fernandes dik il-pożizzjoni u naħseb hemmhekk Ten Hag qed jiżbalja li jibqa' jinsisti b'Eriksen f'dik il-pożizzjoni. Jien aktar nara l-McTominay pereżempju l-ideali li jilef hemmhekk. Però ovvjament kull coach għandu l-filosofija u l-idea tiegħu. Min-naħa l-oħra naħseb il-United għandhom problema wkoll li m'għandhomx dak l-striker prolifiku li forsi għandhom it-timijiet ta' quddiemhom għalkemm ħadu lil-Hojlund matul issa jifnan tal-Atalanta. Jiena dejjem nistqar li player ma tistax tiġġudikah fuq staġun wieħed.
kienu bosta dawk il-players li kollhom staġun fej jisplodu, jixtraw minn xi klab li jkun ta' fama ħafna kbar mill-klab attwali tagħhom, u dawn imbagħad qatt ma jagħmlu l-qabża fil-livell biex jilqu ovvjament l-aspettattivi li jkun hemm magħhom. Ovvjament għadu kmini biex nġudikaw għal dan il-player, però naħseb li l-United ta' huma naqsin minn dak l-striker tipo Haaland, tipo Benzema biex niftehmu, tipo Harry Kane, Lautaro Martinez, eccetera, eccetera. Kellhom il-Lukaku li bħalma nafu bijawh l-Inter, ovvjament hemm raġunijiet differenti għalfejn. Però naħseb li dak huwa wieħed minn nuqqasijiet li għandu tim ta' United bħalissa, però aktar minn hekk jiena nerġa' nistqar li l-kontinwazzjoni hija fundamentali għall-klabb li ilu snin ma jirbaħ il-kampjonat, ilu snin kif qal tajjeb Jeremy l-ewwel jonfoq balla flus kull sajf biex isaħħaħ l-iskwadra tiegħu. U waħda mill-affarijiet tal-li jiena matul l-esperjenza tiegħi bħala coach kienet il-kontinwazzjoni. Ġvinti ma tistax għax it-tim spiċċa l-istaġun u ma rebaħ xejn tagħmel rivoluzzjoni fl-iskwadra biex minn għalik tiċċellenġja. Importanti li jkun hemm kontinwazzjoni li forsi tbiddel tnejn tliet plejers l-iktar maksimum hemmhekk aċċettabbli. Però jekk li tagħmel bħal ma għamlu ċ-Chelsea pereżempju, li daw litteralment bidlu l-iskwadra kollha għax inbidlu l-owners, rajna r-riżultati li kellhom l-istaġun li għadda u kif bdew dan l-istaġun. Ġifieri jiena aħjar il-supporters ta' United jistapportu ftit ieħor, jagħtuh ċans il-Ten Hag, però dan min-naħa tiegħu jrid ikun kapaċi li jibni bażi u mbagħad idawwar magħha. U forsi s'issa li l-bażi qatt mhix hemm. U naħseb qatt fadal xi partijiet minnha biex tkun hemmhekk is-sens li tat-tim biex eventualment imbagħad ikunu jistgħu jibnu l-kumplament magħha. Bejdi? Ma li għal Roberto fuq il-kontinwazzjoni, jiena impressionant, mhux impressionant eżin, naħseb għamlu deċiżjoni tajba fuq Arsenal. X'Arsenal wara Wenger ma ġabu l-Emery u kaċċew, mbagħad l-Arteta kif qed ngħidu taw ċans jaqla jisu dak l-antika u biex niftehmu. Biex ovvjament ussa qed naraw orajt vera du forsi sena l-oħra tilef il-kampjonat bi ftit, forsi kif qal Jeremy ftit qabel it-tim jisu iddajjef xi naqgħa wkoll, imma l-kontinwazzjoni naħseb li hemm bejn nef l-Arsenal kemm idhom ningaġġaw lill-Arteta. Ġast biex inżid xi ħaġa, naqbel ma tnejn li intkom qed tgħidu kontinwazzjoni jiski. Ġifieri naħseb waħed mill-ikbar żballi li għamlu l-United kien ħafna mhux jaqblu miegħi li ma tawx ċans pereżempju lil Moyes. Jiġri naħseb li Moyes kellu bażi biżejjed biex jimpruvja u kif kollhom forsi nitkellmu differenti. Però jiena il-problema nara tal-United. Ġara Jeremy, ġara Moyes li kien hemm players orajt it-tim kien għandu kemm jirbaħ il-lig, ma kien hemm players li bħal Rio Ferdinand, Nemanja Vidic u xi tnejn bħalissa dali. Mwajs kellu juhu deċizjoni fuqom li għajt isma daw ma jistaw xib għaw jilabu fit. Ma Brady, kem dam Mwajs? Kem dam Mwajs? Staġun. Laqqa staġun. Laqqa staġun. Laqqa staġun. Iġveri kif tista inti tagħmel progression pal dik wara leġenda u tistenna li faċar xhur da jibdel il-bażi tat-tim. Kienet impossibbli għalih. Ġifieri naħseb ukoll li forsi ġiet forsi tu sun għalih fil-karriera, għala u stess il-bieraħ rajt intervista miegħu fejn qed jgħid nixtieq li ħadd il-United bin-knowledge u l-età li għandi issa. Ġifieri imma naħseb li hija problema li inti minn coach għal coach, minn stil għal stil, u jekk tara se United, inti tajt il-Glazers problema. Naqbel miegħek kif diġà tkellimna, Van Gaal mhux coach ħażin. Mourinho mhuwiex manager ħażin, il-plejers li xtraw mhumiex ħżiena, iġvel hemm xi ħaġa deeper, però taħt Ten Hag għamel analiżi għal hija perfetta Ibrahimovic tobbi jew tobodu. Jien ma tantx għandi grazzja miegħu għal kemm naf xi plejeru. Fej da kien qal meta saqsew fuq Ten Hag qal ara, għal Ten Hag mal-Ajax kien manager tajjeb ħafna. Ten Hag mal-Ajax kien imdorri. Jikkoċja u jimmanġja l-itfal li jridu
jagħmlu karriera fil-futbol. Mal-United hija storja totalment differenti. U Ibrahimovic qal jekk dan baqa' ikellimhom l-istess mod, l-istess mentalità, l-istess psikoloġija li kien juża mal-Ajax, hija evidenti li ħajkollu problemi kbar. U naħseb il-mod kif anke ħendilja l-każ ta' Sancho, naħseb li tagħti naqra raġuni l-Ibrahimovic. X'ġar eżatt ta' Sancho? Ta' Sancho ejna jduha ta' sa jiena m'andissajdx xi ħaġek, imma da he dressed down a player in public u ġifri sa kemm ma kienx hemm problemi massiċċi li kienu ilhom hemm kif qal Roberto aħna ma narawx ma nkunux fi dressing room. Imma l-fatt li twaqqa' playerek pubblikament mal-medja. Ma nistax nifhem. L-endgame tiegħu, l-endgame tiegħu meta ħadd id-deċiżjoni Ten Hag fejn irid jasal. Għax għandek player li taf kemm 7 miljuni. U ma tajċi su forsi. Kobli, kobli. Le, jimma xfas, nintaw xa taqblu miħaj, u tittara l-reperkussjoni ta' xda, orra, forsi, ma taqblux miħaw, imma kemmen players li kapaċi bħalissa fil-prezent, jikonu substitute stijaw f'dik il-pozizjoni. Le, edna qbel miħak, berejdi, jir li għet najtu. Il-mod kif Ten Hag, minn barra issa, minn kif naraw aħna. Eħeddi li għas-situazzjoni, jinn raħa a lose-lose situation. He has nothing to gain. U fil-waqt li jistajku li forzi juża player to lay down the law biex u l-disciplinat. Ma kienx hemm reazzjoni li ħsibna rajku hemm. Ġifieri, jekk dak kien il-pjan ma ħadimx. Mbagħad, ta' Ronaldo l-mod kif iħendilja. Naħseb li kienet favurih. Imissa jibdew il-mistoqsijiet, mbagħad jibdew il-mistoqsijiet. Meta inti mbagħad tieħu li mhix ta' disciplinary li ma taċċetta ebda dissent jew nuqqas, mbagħad kemm saqsew nies meta kien hemm li xi tara x'fort wara d-darbi ma' City mar dritt għal-night club u għamel lejl jiddeverti. In-nies mbagħad is-supporters, immaġin anki Sancho. Dew jistaqsu se tkun il-reazzjoni ta' Ten Hag u ma kienx hemm reazzjoni. Eġun mbagħad tibda, da ħa ngħidlek, da jekk inti għandek 11, mhux 11, għandek ħafna aktar minn 11, ishom it-tfal tiegħek so to speak, għax manager li jkun tajjeb kważi jaqgħad l-atmosfera ta' familja. Imma naħseb li it was very disruptive u mhux biss għas-Sancho mhuwiex jilgħab, mhux biss għas-Sancho. Jidher laqgħet mhu ġejda, jidher da f'jannar probabbli ħajjinbih. Probabbli ħajjitilfu l-flus minnu. It was a lose-lose situation. Ma nistax nifhem x'fettillu jagħmel ħlief kif qal Ibrahimovic u mdorri jikkowċa plejer żgħar li jkunu ħafna aktar ovvjament ibaxxu rashom rajt li sew. Stawa wiss, mela hemm se morru għal break qasir ta' reklami. Ibqgħu magħna ilalix kif nitlu lura ta' nisma kumment minn għand kienet fuq dan kollu qed jintqal. Għandna xi messaġġi wkoll u għad fadal ħafna iktar argument biex niddiskutu għal da' stant. Ibqgħu magħna 3 minuti break kemm nieħdu bel-ilma u nerġa' nkunu lura magħkom. Wisdim tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Zuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal elu żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni
jew xi attività maħbib u trid issib restoran tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib, il-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal-bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. Il-Katalan, il-ristorant għalik. Matul ix-xahar ta' Novembru, Greenbreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com għal issiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merbalura t-tlet parti tal-programm botta u risposta fejn lejla fl-imkien miegħi Antonello Abela għandna lil Brady Goodyear, YouTuber ta' Manchester United għal wieħed miż-żewġ YouTubers ta' Manchester United għal kamra sportiva, Jeremy Kamiller, partitarju ta' Liverpool u Kenneth Caruana, segretarju tal-Manchester City Supporters Club Malta. Għandna wkoll xi kummenti li daħlulna. Ullu kun għan kum xkompru f'intervjenu maħna ma bajt Chris, il-youtuber tal-Liverpool il-li minnaw nishtiqu n-selmu għet jajdilna għin Ten Hag tajjeb għal-Forty Towers jew għal-Sentieri u jekk tridu għal-United tirranġaw il-problemi ta' dressing room naħseb aħjar tajtu lidna għanna Katrin Brady nafxu t-tħiġbu nafx nejt lu fl-ewwel sena tiegħu fil-lig Ingliż Erik ten Hag daħal fiċ-Champions League għaw vera xorob is-7 up imma daħal fiċ-Champions League u flok level dik li ngħidlu u għalmenu rebaħ biċċa bikkeri issa naraw inħarsu quddiem. Mela. Ifhimni nafu xorta nlabu kontra xi xi fl-Ewropa League da season imma nżomma. Immaġinaw Neġuf xie final. Jistek kunu kollu. Ma naħsebx li tasmu sem. Jeremy, mux biex taqbess għal-Brady, ma almenu sitlob bitamlu għom fil-Champions League il-United dis-sena. Ħana jidlek, ma tistax tajt mux biex taqbess għal-Brady, ma taqbess għal-iħu, ma tistax tabla li. Le, ma rritu nejtu, fatti kif jibban batu. Insomma, ċaħmi, kummentari kriminant Darren Gregg, li huwa supporter ta' Newcastle United, li mkollix ta' insellem. Fl-aħħar ta' season il-punti dejjem jiffiġustifikaw il-forma ta' kull tim qed jgħidilna. Jeremy qal li għadu jaħseb fiż-żewġ punti li tilfu mal-Lutin. Però dan jibbilanċa t-tlieta li ħadu b'miraklu kontra Newcastle. B'miraklu jew biżball ikbar tal-manager ta' Newcastle. Li wera mhux li għax naraħ manager tajjeb ħafna, ma wera noqqast esperjenza kbira f'dik il-logħba, qed tilab kontra 10 min-nies u tibqa' tattakka bil-linja highline hekk ta' ġifieri. Imma insomma, imbirkuhom dawk it-tliet punti jien ngħidu hekk. Ġewza Farrugia, jien naħseb li United naqsim mill-leader fil-ground tipo Roy Keane. Supporter jien supporter ta' Liverpool, però l-opinjoni tiegħi hija li United għandhom problema f'nofs il-ground u diversi players qed jilagħbu barra minn posthom. Argument li wkoll diġà diskutejna fit-tieni parti tal-programm. Lura għalik Roberto, imorru biex nitkellmu fuq il-parti tattika tal-programm. Guardiola, Klopp, fidejk Roberto.
Mela, Guardiola u Klopp fil-prezent u fil-prezent biss ilhom snin issa naħseb tnejn mill-aqwa coaches li għandna fix-xena Ewropea tal-futbol. Żewġ coaches li jilabu futbol pożittiv, naħseb it-timijiet rispettivi tagħhom, is-supporters tagħhom jistgħu jħossuhom fortunati li l-klabb tagħhom huwa mexxi minn manager tal-livell ta' Guardiola u ta' Klopp rispettivament. Huma żewġ coaches li taw identità lil-Liverpool u l-Manchester City. Ovvjament forsi aħna nisimgħu ħafna iktar bil-Guardiola forsi rebaħ iktar u forsi anke huwa innovatur fil-logħba tal-futbol anke rajna l-formazzjoni tattika kifet jilagħbu City fl-aħħar xhur hija xi ħaġa li ftit kienu jimmaġinaw li xi klabb speċjalment dal-livell jista' jatwa għax hija ovvjament formation offensiva ħafna. Minnaħa l-oħra naħseb Klopp kien kapaċi li jibni bażi kif tkellimt l-ewwel fit-tim tal-Liverpool jaraf li ma kien dawk il-players li qed jixtri. U forsi llum għalkemm Liverpool tilfu l-Mané u l-Firmino bħala parti mit-tridente li kellhom flimkien ma salax ovvjament ġew replaced bi players oħra li huma tal-livell. Jiena naħseb li ħatkun logħba fejn forsi Liverpool jużaw il-fatt li l-City jilagħbu bid-difiża bit-tlieta, għalkemm ovvjament nafu Guardiola jista' jaddattaw kollha d-difiża b'erba' bil-plejers li għandu fl-iskwadra u mhux l-ewwel darba li jilgħab bid-difiża b'erba', jiddependi x'sistema tattika ħajażel Guardiola din il-logħba. Però naħseb li din il-logħba ħatkun deċiża f'nofs il-ground. Iż-żewġ timijiet għandhom midfield tajjeb ħafna, kif semma xaħat mill-panel nsejt minnu dispeċini, naħseb li l-plejer bħal Rodri kapaċi jagħmel differenza f'nofs il-ground u ovvjament min ħajerbaħ il-battalja fin-nofs ħajkollu vantaġġ fuq it-tim ieħor. Min-naħa l-oħra ovvjament ħajkun hemm il-fatt li tim pal Liverpool speċjalment li jilgħab bil-43 jekk il-City jadottaw sistema ta' tlieta fuq wara lan ta' Klopp ħajkun kemm jista' jkun l-attakkanti tiegħu jiġu 1 v 1 mad-difensuri avversarji. Ovvjament hemmhekk tidħol l-abilità ta' Salah u sħabu meta jiġu 1 v 1 mad-difensuri tas-City. Minnaħa l-oħra ovvjament għandna l-Haaland, plejer li kulħadd jaf il-kapaċitajiet tiegħu fil-kaxxa avversarja, Alvarez, Bernardo Silva li fl-opinjoni tiegħi huwa wieħed mill-aqwa plejers li kien fl-aħħar snin u anke fil-preżent. Ħad tkun logħba interessanti u naħseb ħad tkun deċiża fuq sitwazzjonijiet li ħadd ma jista' jkollu kontroll fuqhom għalkemm ovvjament ikun hemm il-pjan tattiku taż-żewġ timijiet, però ovvjament dawn huma affarijiet li jseħħu fil-moment u ħadd ma jkollu kontroll fuqhom. Si Roberto, inkomplu l-diskussjoni tagħna ġwista biex nitkellmu fuq il-kapitlu referis. Il-logħba se tkun affdata lil Chris Cavana bis-stewart Edwin se jkun qed jwaħsib il-VAR. Il-kummenti tagħkom fuq din il-koppja miċ-ċingwina naħseb l-iktar tnejn importanti. Kenneth. Għet tinqala faż biex nejdu hekk għaliex da Kavana huwa mill joqgħod viċin biex nejdu hekk il-ground tas-City ġifieri. Allura qegħdin hemm min qed isostni li isma' kif tajt għal dan il-referi meta jista' jkun li huwa ħajkun iktar biex nejdu hekk jippreferi l-City jew le. Nifimni, għaj ma nistax li daw ma nis professjonali ġifiri. Ma nistax nifem kif jinnaf kif ta' batta il-referi. Nifem, nifem, ma xti, ma ti grafa ma xaħġa jisu, għaj għajdu għek illi. Da' muxen nitkelmu fuq Malta kull belt misma xurxin, da' nitkelmu fuq l-Ingilterra. U meta ngħidu r-referis nistennew li jkunu professjonali, anki nistennek,
Imma sissa mill-li rajna da' season, naħseb il-highlight ta' season huma referees. U mhux qed nitkellem fuq il-logħba ta' Tottenham kontra Liverpool li kien skandlu kbir. In ġenerali, għax meta bdejt nitkellem fuq l-iskandli li ġraw f'dik il-logħba, mhux jien insomma kull ħadd. Dewerdu għax kontrikom u daqqa favorikom u daqqa kontrikom tiġi. Imma sissa kważi kull mhux kważi, kull weekend kien hemm skandlu u kull weekend qed jiġu affettwati timijiet differenti. U hemm problema kbira fir-referees, altru mill-professjonisti, u naħseb li parti mit-tort huwa tal-Premier League. Fej l-Ingliżi għadhom bil-mentalità. Jien wieħed favur il-VAR, all out favur il-VAR jien, m'iniex kontri għal xejn. Prova ta' kif il-VAR taħdem rajnija fil-World Cup. Prova ta' kif il-VAR taħdem rajnija fil-World Cup tan-nisa. Hemm imbagħad meta tibda tara pereżempju lill-Liga Ingliża vvota kontra semi-automation. Fej jitlu offsides, per eżempju. Iġveri, qed jirnexxielhom, jaqbdu sistema li f'World Cup u hekk ħadmet. Imma mhijiex taħdem, jiġveri jien naf li tħan semmi tal-Liverpool għax dik weġġatni l-aktar, imma rajna diversi każi oħra. Jien naf il-gowl ta' Newcastle leader li kontra Tottenham kien kontra United naħseb. Tottenham Liverpool. Kontra l-Arsenal. Le, kienem ta' Newcastle ma l-Arsenal, dak il-gowl. Kif jista' jkun inti li ref juhu żball dak il-ħin nifhimha? Imma lil-VAR u mbagħad kienem sinċerament, ta', sinċerament, xi żball li kien hemm f'dik il-logħba x'tika veru ma' Newcastle Arsenal. Il-gowl kellek imbotta kura. Kellek il-gowl barra mill-linja qabel ma' ġil cross. Kien hemm tliet raġunijiet li tista' tgħid u isbani rajnihom f'kull logħba ta' kważi dad-deċiżjonijiet. U jekk iridu mmorru għal xi rasa fuq il-kejk, fejn inti jkollok goal ċar tal-Liverpool Tottenham. Il-VAR tgħid li goal ċar ikun hemm breakdown fil-komunikazzjoni bejn il-VAR u referi. Allura l-gowl ma natax. Il-logħba tkompli tal-VAR bdejt ma jistax inwaqqaf issa u kompli il-logħba. Fil-halftime il-referi sar jaf li kien hemm din l-inġustizzja kbira. Ġurda referi fil-halftime bekk xi kultant niġi dubju fuq il-professionizm tagħhom daw, ġurda fil-halftime ħareġ għat-tinħaf jaf li l-Liverpool serquhom gowl u li kien żball kbir. U jiġi jagħti dik il-karta safra l-ewwel waħda li mhux it-tieni għax it-tieni kien ħaqqu u sew kien ħaqqu. U jiġi jagħti dik il-karta safra fuq fawl inesistenti lil-ġota. Ara naqra daw ġveri tiġix tajd li ma jkunx hemm intenzjonijiet ta' għax li kieku jien naf li hemm dak li żball enormi, l-ewwel dubju jmur kontra tim li għandni kif sallabt. Issa fuq il-professjonalità ta' referis, ħa nerġa' ngħidha mhix qed nitkellem fuq il-Liverpool. Diversi timijiet il-United. Kien hemm deċiżjonijiet, kien hemm xi penalti nsejt li mwet kien Brady. Kif tista' tagħti penalti? Imbottu li naraw f'kull corner f'kull. Jien naħseb ta' kontra City għaw ta' Hojlund meta bil-kemm. Jista' jkun minn m'aniex ċert, imma jien li dispjaċut u mhux ħabba Liverpool li l-aħjar lig fid-dinja, l-isbaħ lig fid-dinja. U hemm dal-problemi kollha fejn jitlu refereeing. Sena rajt ħafna taffiċe. U għalhekk iddispjaċut ukoll li flok ineħħu kull dubju u flok jaħdmu biex ineħħu kull dubju, tiddiħed deċiżjoni, jaf għandek raġun, kienet jaf da' he is a professional, jaf ma jżomx ma' City. Mhux billi minn Manchester, jaf ma' United, għall-argument. Barra minn hekk. Meta taf li hemm element ta' dubju, Madonna ħarbu. Barra minn hekk ma' nġumlu għandna kollox dis-sena li t-tadja saħan sitra rajna id-derbi ta' Milan jiġi rrafjat minn referi minn Milan. Voldri dan it-tabu jisu qed jibda jitneħħa minn hawn jew minn hemm. Imma jimpruvjaw l-affarijiet Antonello. Dara tis-sena rajt ħafna tabfiċ. Jiena lija l-ar season fejn jidħol referi jigli rajt. Għax nista' mhux nsemmi xejn. Sew il-YouTuber ta' Liverpool. Il-YouTuber ta' Arsenal, kemm il-darba kellhom intervent waqt il-programmi ta' Mixon, fejn min tawfu referis.
مانشستر يونايتد تجي لعبة فراسي في الشامبيونز كونترا ليج كان اكثر وولفز لأول كان وولفز لعبة كينام نقرات تم الجزيرة تعودها اي تم تعودها. ازات تعرف شنو فولدري البروبليما انتونيلو اللي نتكلموا بالاموزيوني والسبورترز تاع ليفربول يقمصوا متى يباتوا ليفربول تاع اليونايتد متى يباتوا وتنام اليونايتد ليفربول يقمصوا ويتقب تاع الستيرس ليفربول تاع ليفربول نتقب تاع اليونايتد تاع السيتي والريال تاع ادم من هوب الفوتبول ما يريتش الزوم ما من الزوم يين يكون هم زبال تاع ريفري لي يكون كونترا jekk ngħid narrisept kontra City jiddispjaċini nkun qed nikdeb. Imma in ġenerali, jekk inti tara żball tar-referi in any game against any team, ma tgħux pjaċiru, ma tgħux pjaċir jekk veru nħobbu l-logħba. Sewwa wis, mela, minn sellu wkoll għall-Warren Caruana li sella lik Jeremy għalli qed jgħidlek aqlalhom. Hawnhekk. Postman tiegħu dak snin ilu niftakru tifel żgħir. Nsellmu l ukoll nsellmu wkoll il-Rajn Fiorentino u l-Andrej Dimek li qed isegwu l-programm tal-lejla. Kenet, kull ma jiġri, kull meta nistidmu supporter clubs lokali, waslet ir-rokna tal-Manchester City Supporters Club Malta, kienu jiġri bħalissa fil-klab tagħkom, f'attivitajiet għandkom u kif ukoll twessew fil-parti ta' City li qiegħed jarana l-lejla. Għandu jgħamil biex jingħaqad magħkom. Mela, ħallim da mit-tieni parti biex jingħaqad magħna jista' jsegwi it-Twitter jew inkella l-paġna tal-Facebook tagħna. Nintgħu kważi kull logħba naraw, jiġifieri nintgħu grupp sew. Bħala avvenimenti bħalissa qegħdin naħsbu għandik l-ikla tal-Milied m'għandha ssir fl-10 ta' Diċembru. ħanaraw il-logħba kontra l-Luton u fl-istess ħin ħanamlu get together flimkien sabiex nibdaw qisu għandik l-ikla biex ngħidu lajk tal-Milied. Ġifieri qegħdin bħalissa niġbru il naraw minn ġej għażilna l-post ukoll fejn ħaniltaw fejn dan. Bħala avvenimenti bħala klabb bħalissa qegħdin naħsbu qisu l-iktar għal din il-biċċa xogħol biex niltaqgħu għal dik tal-Milied biex ngħidu lajk. Għax imbagħad għamilniha fil-bidu ta' Diċembru għax imbagħad wieħed ikun hawnhekk ħdit familjari u minn sifer allura ħadna deċiżjoni li jisma' li nagħmluha fil-bidu ħalli wieħed ikollu iktar ċans li jingħaqad magħna u nagħdu bħala familja waħda biex ngħidu hekk. Grazzi, Kenneth, Brady, il-ċini l-aħjar soluzzjoni biex forsi din l-instabilità li qed taħkem oltre fuq qed tintemm. L-aħjar soluzzjoni naħseb li at the stage huwa li jitħabbar naħseb jingħaġġi Heathcliff u ovvjament jekk vera daw ħajaħdmu in-nies li diġà semmejthom bħalmu Jean-Claude Blanc li ħajkun qed jissemm l-għajdutu għalli ħajkun CEO. Ġiri da jkollu l-administration u bniedem professjonali kemm forsi Roberto bħala partitarju ta' Juventus jista' jelabora forsi dan kellu sem importanti fil-proġett tal-ground ta' Juventus kif ukoll anke kif ġi mibni t-tim ta' PSG matul dawn l-aħħar 10 snin ġifri qed nistenna li dan Blanc ikun is-CEO l-ġdid ta' Manchester United. Kif ukollna wkoll ikollna director of football naħseb jiena solit in-nies li jkun vera u ovvjament jiġu rinnovati training ground kif ukoll anke l-istadium Old Trafford naħseb li dik hija waħda bħalissa li dana li u ovvjament li nkunu qed nitkellem fuq aspett tekniku li Ten Hag ikollu l-iskwadra kollha għal dispożizzjoni tiegħu. Ġieli qed nirreferi li konna l-lukxof fil-forma tiegħu jiġġieħed kol Lisandro Martinez, Casemiro, forsi ma nafx kif Højlund jibda jiskurja wkoll kif għamel fil-UEFA Champions League. U naħseb li ħonana ma jmurx it-tazza Afrikana u fi għannar.
Għax ovvjament naħseb xdi jena għanna għogi bel palissa li jista' replace. Aħna seħ l-izbal kien għan ġan semmiex Jeremy din li semmija u għal fil-bidu li għal degħeja. Naħseb jena l-United kont forsi nagħti xogħol kontrakt kont inġedded il-degħeja b'sena u ovvjament kont inġib il-lona għana. Biex ovvjament l-ewwel il-kampjonat Ingliż huwa jiebes għandek load kbira ta' lob. Brady, li t-skantani jien, mela jien għalija d-degħija fil-lasta u kod nobot najda, mista nista najda, kien għalija u għetmilla ħjar goalkeepers fil-lasta. Fil-lasta. Iġveri kien hemm seasons fej li kiku ma kien xu l-United ma nafx kemm rebaħom punti. Ġveri fil-lasta ftitra l-goalkeepers. Imma il-mentalità jew l-idea kienet li jibdlu l-degħija kienet, għax ridu goalkeeper jilab saħ biex jorġu l-ballu ma wara. Iba mu miex jilabu ek il-United. Le, le, le. U mandom xil players fuq wara li jilabu l-ballu. Iġveri, bekk naħseb li xi kultant Ten Hag għandu naqra xi ġor. U m'għandix qed ngħidlek għax kontra l-United, jien ħobb il-futbol, ħobb nitkellem fuq l-United, fuq il-City, fuq il-Liverpool, fuq l-Arsenal. Fuq iġveri m'għandix qed ngħidlek biex forsi nnigżek jew indejqek. Imma dik ir-realtà, iġveri Ten Hag naħseb anki d-deċiżjonijiet li ħuwa, anki l-plejers li ġab, għadhom mhumiex jiffittjaw f'sistema. U jekk issaqsini x'inhi s-sistema ta' Ten Hag, għadha mhix tidher. Jina sempi l-ewel semma Roberto semma l-Eriksen li huwa l-istess logħba ta' Bruno Fernandes. Hemm plejer ieħor jiena ma nistax nifhem li huwa plejer tajba f'daq fejn ħaj jidħol fis-sistema tal-United nirreferi għal Mason Mount. Ma nafx fejn da ma nistax nifhem jiena u l-Antonello kont ngħidlu fis-sajf huwa ma nafx fejn. Ma nafx kif ħaj jidħol jiena. Inti semmejt il-klub, semmejt il tal-Arsenal, mela Klopp l-ewwel season tal-Liverpool ma kienx tajje. Ġifieri kien qasħadna Champions League, imma tibda tara evolution, tibda tara sistema tal-lob, tibda taqgħod, forsi ma jkollux il-plejers li jixtieq biex jilagħba, imma tibda tara sistema, tibda tara fuq Arteta l-istess. U naħseb Ten Hag, apart l-average age li għandhom il-United, ġifieri inti semmejt ħafna plejers li huma importanti li jidħlu. Xo, Casamiro, semmejċati, kolla ripi 30, zu. Lissandro Martinez, Lissandro Martinez, 25, pija. Iva, daga dużaj. Emma Casamiro fuq 30, Luke Shaw fuq 30, Varan, 28, għandu, Varan, injury prone. Jien naħseb li mhux qed ngħid li mhux tajjeb tal-li jżommu lil Ten Hag forsi jibda mill-plejers iż-żgħar jibda jaqgħad hekk, imma s'issa ma jidhirx li qed jagħmel hekk u naħseb jien naħseb li season li ġej jkollkom manager ieħor. Jiena naħseb ġerbi nemmen li nittistax naħseb li da' season United nagħhom rassenjati li qed nara xorti b'sal jiġu mal-ewwel erba' folja kif qal kienet fil-bidu. Għadu ħafna kmieni. Punti ma nqatgħux punti. Punti ma nqatgħux hemm magħkom. Ġifieri kien hemm drabi fejn kontu. Il-problema li hemm li anki l-logħob li qed jerbħu l-United mhux konvinċenti. Issa jaf jinbidlu l-affarijiet il-futbol hekk jinbidlu l-affarijiet. Liktiet il-konsistenza u l-liktwiku tgħid għall-grupp tax-Champions League li tlift l-ewwel żewġ logħbiet u mbagħad għandek ċans ta' din ngħidlek iva ġereb imma kif qed tgħid din. U kif għal Roberto memx kontinuità, ġifieri jiena naħseb ma nafx il-United ta' season qed jippruvaw jiġu jgħidu forsi jippruvaw jiġu ma' sitt post u forsi jibqgħu tazza u mbagħad kif qed tgħid jint ikompli Ten Hag u jekk ma nafx jaraw dak l-improvement mexxija ġdida u manager ġdid. Mela, għax li xkolli ħin wasal biex jiskadi, kienet u Jeremy vera fil-qosor. Il-previsjoni tagħkom fuq x'taħsbu li se jiġri nas-sibt li ġej. Tletin sekonda kull wieħed. Jiena naħseb li tkun logħba 3-1 minnha jerbaħ ma nafx imma 3-1 naħseb tiġiek. Kienet. Ma nafx x'inhara, qed naħseb 2 bit-2. Ġieli ġrat, jiġifieri ma nafx għalfejn qed imur għal dak ir-riżultat.
Aħjar mill-telefon natri u għanni fimni. Le, ma nafx għalfejn. Et ma nadin fiex li biex xaħat minna ma jiskurja, għaxa xitne li jum għandhom u d-dim sotu u għala daqxen jisu xejki u kħoni ġifri għallura għet t-murat nej bitnejni. Ħanet, Roberto, ha morru fuq xi kompletament differenti, imma l-omma strajk ma semmijiex. L-Italja fis-Serje A l-ewwel 6 kontra 20. Talanta Napoli, ir-ritorn ta' Mazzarri man-Napli tani ġogaw diebes bħal mo Bergamo. Milan Fiorentina il-Milan miflugin bl-inġeris fuq quddiem u l-ħadd bil-lejl Juventer. Ġiex minuti biex tina naqra l-impressjonijiet tiegħek fuq dawn it-tliet logħbiet. Mela, fuq Atalanta Napoli naħseb li Atalanta jibdew favoriti. Ġo Bergamo mhux faċli tirbaħ. Atalanta Napoli huma tim organizzat, tim li għandu sistema tal-lob, tim li għandu identità. Mistennija biex naraw Mazzarri ovvjament. Kif ħajra bit-tim tiegħu issa ta' Napoli, ovvjament nafu l-Mazzarri huwa sinonimu ma' d-difiża bit-tlieta, però mill-lider ħajibda bil-difiża b'erba, għax ovvjament m'għandux il-plejers adattati biex jilgħab bis-sistema tiegħu. Però naħseb li anke meta jkun hemm turbulenza fil-klabb bil-President De Laurentiis kulħadd jaf kif inhu l-karattru tiegħu. Mara l-coach li wara li telaq l-Napoli imkien mar nexxa ġifiri naħseb li kien id-deċiżjoni kemm xejn maġla anka l-fatt li marriċ il-Tudor li forsi naħseb dan il-moment għal Napoli kien ikun aħjar. Għax ħabba, sorry, ħabba naħseb idin li Tudor li jiġi ngaġġat għal żewġ staġuni. Eżatt, u De Laurentiis irid jagħti kuntratt ta' 6 xhur ilha għaliex għandu fras coach oħrajn. Eżatt, ekku Brady, però ma nafx kemm Mazzarri kienet tlaqsa tajba, bas ovvjament. Is-supporters ta' Napoli jittamaw li jiena żbaljat, però jiena xettiku ħafna nkun onest. Milan Fiorentina u Juventus. Milan Fiorentina jiena nara logħba bilanċjata kif qed inti il-Milan għandhom ħafna injuries bħalissa għandhom ukoll naħseb problemi fid-dressing room anke l-fatt li qishom spiċċaw jittalbu lill-Ibrahimovic biex imur lura biex ikun bħala motivatur fid-dressing room u dik naħseb ma tgħinx il-pjoli mill-aspett ta' image. Jiena nara logħba bilanċjata. Issa fuq il-logħba l-oħra Juventus Inter. Jiena naħseb li Inter jibdew favoriti għalkemm Juventus ħajkunu home. Iż-żewġ timijiet għandhom plejers naqsin, però naħseb overall l-Inter huma tim aħjar, tim li għandu sistema tal-logħob aħjar mill-Juventus. Però nażżar dan ngħid li tkun logħba ta' draw. Nisa biex taqbel miegħek Roberto, anzi ngħid illi l-logħba se tkun logħba li min jiskurja l-ewwel jibqa' bil-vantaġġ. Għalderin ikun ma qed naraj logħba ta' wieħed b'xejn. Biss fuq din il-logħba Juventus ħanitkellmu il-ħadd filgħaqija wara l-logħba eżatt jienu Mark Scembri bil-programm Mixzone. Mela, grazzi lil Brady Kenneth u Jeremy u l-Roberto wkoll llum kellna panel mill-aqwa. Grazzi wkoll tmur l-isponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, il-Katalan Game Breaker u Your Beauty Essence, fossotu nħedġiġkom x'tużaw is-servizzi tagħhom li xindirettament tkun qegħdin tgħinu lilna inkomplu intellaw programmi mill-aktar interessanti. Iżjed tard il-lejla dan il-programm ukoll ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant jekk tħaltu issa sa għada filgħodu dal-programm ikun hija available għalikom biex tkunu tistgħu terġgħu taraw bil-kwiet. Botta u risposta se jirritorna fis-7 ta' Diċembru se jkun il-50 program. Ser natu ramda playlist ġun tal-Formula 1 li se spiċċana rilħat, nista' nikkonferma l-kom minissa illi ma naħajkolna l-ġurnalista kreditat ma l-FIA Pier Vella, jirritorna ovvjament entru żarpu, se nippruvaw naħdmu biex bħalma tajnikom regal nhar it-tnejn li għadda bi Guido Schettone. Forse nipruvaw naħdmu xi ħaġa oħra għal trakwet speċjali li ħadd għall-programm. Mill-pjes kemm nerġgħu niltaqgħu, il-programm li jmissej jkun għada fis-6 ma' Loriana Brinkat, il-ġimgħa tal-Kamra Sportiva, u mbagħad jerġgħu jibdew il-programmi ta' Mixzone ma' fuq hekk
tkellimkom għada Lorjana. Sakemm nerġgħu biltaqgħu jien Antonello Vela, ma tfadalix xejn ngħidilkom ħlief. Grazzi tal-li segwejtuna, il-lejl it-tajjeb u doqsieb. Ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, El Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.